Skont studju riċenti, il-konsum tal-enerġija għal kull persuna f'Malta u fost l-aktar baxx fl-Unjoni Ewropea. Dan ma jfissirx li għandna nippotentaw u ma nippruvawx nagħmlu aħjar, ejja nifukaw fuq l-ilma. Anzi, biex inkunu eżatti, fuq kif insaħnu l-ilma li nużaw. Aħseb ftit, biex issaħħan l-ilma għandek bżonn l-enerġija. Naf li xawer bl-ilma sħun u pjaċevoli, iżda aktar maddum taħt l-ilma, aktar tuża enerġija. Apparti li taħli l-ilma. Min flok xawer ta' kwarta, u xawer ta' bejn 5 u 7 minuti. Jekk tieħu xawer twil, wis probabbli batta l-ilma tal-geyser. Dan li jerġa' jimtella bl-ilma kien saħliħ jekk jissaħħan minn ġdid. Aktar konsum elettriku. Il-parir tagħna, xawer ziqsar bil-ma fieter. Taħlita ta' ilma mill-geyser u ilma mill-mains. Jekk se twaħħal geyser ġdid, żomm dan li ġej f'moħħok, il-geyser tal-kamra tal-banju għandu jkun installat viċin kemm jista' jkun tax-xawer. Biex il-pipe tal-provvista jkun qasir, u b'hekk ma taħlix ilma sakemm tistenna li l-ilma sħun jasal fix-xawer. Għandek bżonn il-ma sħun fiċċina, installa geyser żgħir kemm jista' jkun. Rib tas-sink. Għandu jkun żgħir biex fil-waqt li jipprovdilek biżejjed ilma għal ħasil tal-platti ma jkunx hemm bżonn li jissaħħan ħafna ilma. Għaliex rib tas-sink? Għall-istess raġuni li semmejna dwar il-geyser tal-kamra tal-banju. Barra minn hekk, kun żgur li l-geyser li tixtri huwa klassifikat bħala A+ jew aktar u jkollu t-tikketta ta' effiċjenza fuq l-użu tal-enerġija. Ejja nagħtu ħarsa lejn id-dishwashers. Kuntrarju għal dak li tista' taħseb, dishwasher huwa aktar effiċjenti fl-użu tal-ilma u l-enerġija minn meta taħsel il-platti bl-idejn. Dishwasher isaħħan biss l-ilma li juża u għaliex il-ħasil isir permezz ta' spray ta' misħun u fwar, l-ammont ta' ilma użat u ħafna nqas milli kieku taħsel bidejk u tlaħlaħ il-platti taħt l-ilma dej. Hija kważi l-istess storja bil-washing machine. Ħlif li din ma teħtieġ temperaturi għoljin għal tindif tajjeb. Ħafna deterġenti moderni ġew maħsuba sabiex ikunu effettivi anki f'temperaturi pjuttost baxxi bħal 30 jew 40 grad. Importanti, dejjem imla l-washing machine skont l-istruzzjonijiet. L-atħallija vojta u lanqas timlija żejjed. Meta tixtri appliances għad-dar, dejjem fittex li jkollhom it-tikketta tal-effiċjenza tal-enerġija. Għażel l-aktar mudell adattat għad-daqs u l-bżonnijiet tal-familja tiegħek. Dak li hu tajjeb għal min jgħix waħdu jew koppja mhux adattat għall-familja ta' erba' jew aktar. F'dan il-każ, appliance b'kapaċità żgħira se jaħlilek aktar għaliex tispiċċa tagħmel aktar ċikli ta' ħasil u għal daqstant taħli aktar ilma u enerġija. Mela ftakar, ixtri apparat adattat għall-bżonnijiet tiegħek u dejjem użah bil-mod rakkomandat. Ftit tal-ħsieb u bidli żgħar inaqsu l-konsum tal-enerġija u l-ilma u ovvjament il-kont tad-dawlu l-ilma. Għal aktar informazzjoni żur ilma.org.mt. L-ilma ibda minnek. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.